Il-Ministeru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej u l-Kummerċ konferma li l-katavru tal-Ħassana Ċisse intbat lura lejn il-Kosta tal-Lavorju fl-aħħar ta' Ġunju biex jiġi midfun hemmhekk fil-jiem illi ġejjin. Rappreżentant mill-Ministeru akkumpanja l-katavru fil-vjaġġ lejn il-Kosta tal-Lavorju u se jkun qed jattendi l-funeral f'isem il-Gvern Malti. L-Ħassana Ċisse nqatel bi sparatura b'kiesa ħubieret fis-6 ta' April tal-2019 fil-11 ta' filgħaxija waqt li kien miexi lura d-dar wara li mar jara logħba futbol. Huwa kellu 42 sena u kien missier ta' tnejn. Żewġ tirġiel Maltin jinsabu akkużati b'dan l-omiċidju li qed jitqies bħala wieħed motivat minn sentiment razzista. Fl-aħħar ġimgħat il-Ministeru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej u l-Kummerċ u l-Ministeru għall-Intern, is-Sigurtà, ir-Riformi u l-Ugwaljanza ħadmu kontinwament sabiex il-katavru tal-Ħassana Ċisse jintbagħat lejn il-pajjiż tal-oriġini tiegħu. Fis-16 tax-xahar illi għadda hawn Malta ngħatat tislima lill-memorja ta' Ċisse fil-Moskeja Fraħal Ġdid bil-parteċipazzjoni tal-Arċisqof ta' Malta Charles J. Scicluna u l-Imam tal-Missilmin Mohammed El Sadi. Fost l-oħrajn kien hemm ukoll rappreżentanza mill-komunità tal-Kosta tal-Lavorju f'Malta. Is-sentiment komuni dakinhar kien dak favur it-tolleranza u l-għaqda bil-għan li qatt ma terġa' sseħħ traċedja bħal din f'pajjiżna. Fit-tweet il-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej u l-Kummerċ Ian Borg afferma mill-ġdid l-impenn tal-Gvern li jiżgura li l-komunitajiet tagħna ikunu spazji ħilsa mill-periklu għal kulħadd. Il-Ministru qal li l-Maltin jibqgħu f'solidarjetà mal-familja tas-Sur Ċisse u mal-eżiż tiegħu.